Bonġu! Bonġu, ċens, jidin l-għabadna mux ħazina bil-honeymooners. O, ħafna ħjar me turisti li għat jiġu. Għandhom idea u mibsa u jis għattibs, jiġu skarsi minn flus. Bidil u bxejn. Sa kemm ma jġibux iskuza biex ma ħansux il-kont u koll? Ma dan honeymooners li għat jiġu ħafna ħjar ta' kollaj tu, ċens. Bl-istrateġija li għat nuda jien, kolħat t-tini bil-fors. Kif li tuża l-istrateġija biex taqla t-tibs il-lum u koll? Ma namme xej speċjali. Ma kif narom jipparkjaw il-karozza qudiem il-lukanda, noħroġ niġri niftħalhom il-bieba, la rusi jaqbad il-larusa u taraħ jitlaq jiġri fuq biha. Sakemm ma jitgerbi b'xitt tarax bħal maġru dak tal-ġimgħa li għaddiet. U dak mhux it-tort jew għal fil-mal jiżdad ta' fih daqshekk kull mara tiegħu mala u qisha ġor, mhux bil-fors jitgerbi bit-tarax. Isma' kienu dawk tips dawk. Mhux ġatlek li kulħadd jagħtini. Meta nkun mixu warajhom bil-bagalji nżomm ftit lura. U xin nidħol fil-kamra nsib li raġel nofs il-biss. U l-mara tkun tajlet il-kappell u l-mant. X'ħeffawx! U mbagħad kif jaraw li deħel fil-kamra, jaraw kif jagħmlu biex jeħilsu minni, u jaqbad jitfajdeħ fil-bogħod jitniżgħu xliri, ħamsa, meta jkunu maġlen ħafna, anke 10 liri xilli tawni. Tajjeb ċens, eh? Naħseb li anke meta jkunu sejrin, jtuk xi ħaġa oħra, eh? Wara l-honeymoon story oħra. Wara ġimgħa honeymoon naqqas saħħa jdaħħal idejh fil-but ma jifdallhom. Nara ma nibdilx miegħek ta'. Naħseb naf inżommu l-uniform la dejfa jien. Ek sew, jienu Flavia maqtulin bix-xogħol u intu danawt la balbu. Il-patata qaxxarta? Anke l-basalut tew qaxxart, anke l-għam rixtu minn ġol freezer, jonqos nibbis naddih mill-magra tal-kappuljat. Ħammur nara jien x'għamilt. Kif ħana għamil ċens biex ti darba naddilila mill-magra tal-kappuljat? Ammur sa fil-bib, għal jekk tikkapulja ma jkunx hawn xi ta' kontra tiegħek. Weja ħallun nagħmlu l-ħens party. Issa minnix 5 tim, honeymoon, mux bizzejiet. ċnamlu, inħallu għamu morru? Da, għandhom il-lej kollu, għandhom xie xaħam sida fil-ħodu, ta' biex iġu. Għalb għaw il-lej wahedna? Għabessu, sebda bl-oppozizjoni. Taċ kem minna għetu għessa li sejrin il-parti l-lifon. Uj, inħallu għam, di mux ta' darba biex saldo. Msomma, l-ettajt li tinċedi. Basta ma jkunx hemm fġilu ħelħens parti. Aj, malbu fluti għaj. Ara qis li fit-tmien ja tkun lesta. Xi ħaġa oħra, sinjuri? Għalija xejn żgur tilha nisriħa li għallejla nkun f'saħħti. Ġejja ne. Sparata wkoll qatt ma ħsibt li għajdu n-naiva. Jimportant poġġu mal-bar neħdu drink. Bil-qalb kollha, ħabib. Tieni ċansa kemm mur sal-kċina. Kif se nqatta' għallejla? Isma' li ieħor, mhux Paceville, dak fejn ħajkunu jafu. Huma l-ħens party u aħna Paceville. Ħamestijiem iż-żewġi u diġan ħossni nissikkat. Issa xi tagħmel, issa f'ġnija, issa kellhom żgħib jkollhom ħens party kull ġimgħa. Ittaddu mal-bar, sinjuri. X'ti xorbu? Mej vodka. The bar is open. Allura sewwa sew, li mill-mara tiegħek dik ta' xar iswed? Li li ta' xara jisfar. Qed tara sewwet lek jien, imnalla ma tantajtilux. X'iġi fil-mara tiegħi? Kif mhux il-mara tiegħek? Issa inti għandek ma raħbi. Fakkanniex tint. Tgħidlix li inti qatt ma ttantajt mar oħra? Jien tanta marra kif xi tittajt biha. Allura meta kont tmorru Paceville x'kont mur tagħmel? Paceville? E Paceville għalfejn? Biex tiddeverti. Mela qatt ma ħattall innamrata u l-arusa li kelle. U x'noħodha Paceville x'kull waħda. Jien hawn Flavia kollha ninnamraw. Il-ġnien ta' Sant'Anton. Fidlam? Mhux fidlam matul il-jum. Biex nistudjaw il-botanika. Botanika. Mela musa tiħdu ċaverta? Ġibben inti jekk jogħġbok. Maġlin sew. Ippermetuli ta' għax waslu xi klijenti. U mela jien, ċers. Tieni ċaverta għax maġlin. Maġlin min? Waħda minn dawk iż-żewġ koppji li kellhom jaslu l-lum dal-ħanemu. Isisa tieni ċaverta. Tihom ċans itħlu l-ewwel. Daw ġeqegħdin fuq jekk m'intix sa taġel bib ġewwa ħajt fabbel għax li għandu fuq. Ara jista ma jagħmlux ksara għax ikollhom iħallsu. U l-ewwel iċ-ċaverta tgħid li qalbi għax għallira għandha barb il-ħeġġa li għandhom fuqhom. U għajdilhom iduk l-ID card, ħana reġistrhom. Kullos. U jiena ngħidlek li Maurizio qiegħed jiġbdilna saqajna. Hekk kif tħaltaw ġew indunajt li għandu sens tumorizmu. Jien emmentu. Li qatt ma mar Paceville. Ma mhux kollox jista' jkun. U inti taħseb li dawn kienu jmorru l-ġnien ta' Sant'Anton biex jistudjaw il-botanika? U ma tarax, jien iktar naħseb li kienu jmorru biex jistudjaw l-istruttura bioloġika tal-annimal bniedem. Ma li bella ħieli. Ijara, mela ħalikom waħedkom, Maurizio. Għandu x'jagħmel band oħra. Nista' naqdikom jien? Kieku ma ngħidx li, imissa għamlinna tnej vodka. Imela le, bil-qalb kollha. Allura, gawtejtu xejn kemm ilkom hawnhekk? Insomma, mhux wisq. Missjajna ħafna l-botanika. Il-botanika? Mela għandkom ukoll tistudjaw il-botanika? Jienu Maurizio wkoll nistudjaw il-botanika.
Kuzan nisab inkutata minħabba l-Populus Tremola. Tafu xi pjanta, jux vera? Populus Tremola. Ekko. Pjanta li nħobb ħafna li dal-qalbi ħafna jħassna ma timradli. Isma, min jaf kieku norilkom xi ftit tuni xi parir fuq, eh xi tgħidu? Ma fim x'taf. Meta dnilek l-immissjajna l-botanika, ridna nfissru l-immissjajna ġnien botaniku tal-Forjana. Konna nħobbu morru nagħmlu passiġġat hemmhekk. Iskużawni ħajtkom waħedkom. Ma jimpuftax mu kompli fej kont. Ħsibtum li kunu studjużi tal-botanika, jmiskom titħajru xi darba? Flavia, studjuża ħafna ta' hija ħjar minni. Jien studjajt biss il-ġnien ta' Sant'Anton mentri jgħid studjat il-ġnien anke tal-Busquet. Pereżempju, nista' ngħidilkom wieħed mill-aqwa ġonna botaniċi li hemm fl-Awstralja u dak ta' Sydney, Botany Bay. Ekku, mela xilbu. U dwar Paceville ma tafu xejn? Paceville? Żgur nafu. Nafu li huwa San Giuliano li kien ħafna tfajli tu ġuventù. Jgħidu jisfinu. Ekku, jkun ħafna taħwit ukoll. Aħjar mur nhar dik il-pjanta jien skużawni. Għanamilkom drink ieħor din id-darba lija. Kaħjar. Illum huwa l-aħħar lejl tagħna hawnhekk. Aħna ddeċidejna li mmorru sa Paceville. Ir-redok tiġimana. Mill-qalb kollha ħa ngħidin Flavia. Ara ma jfettilekx. Hemmhekk ma tistax toħol mara miegħek. U għaliex? Għax tfittxew ma sibiex. Mela, hawnhekk għandna lampshade, għandna l-komodina, għandna magazine. Nan kwatru, inna għal-ohra tista' tsib il-telefon. Li ringrazzjak, sej, grazzi ħafna. Ikollok bżonn xi ħaġa qafa siż-żiro. Ma ħsieb li ma ġbin ħafna? Battek! Kemm il-darba għatlek li lek għant li għandna nirrispettaw il-privatezza tal-klijenti. Li għax propju li ċara. Ma tiegħek tipprova tissemma taf se nagħmel u sensibil dak l-imbeċil li ngħajjat laqgħa urġenti u nillicenzjawk m'għandek skuża din il-darba. Ejja ħassa dak kien qiegħed hawn u kombinazzjoni. Se tivvinta issa. Kombinazzjoni sibdi lax li rjaw mal-art, ukoll ħa nistaqsihom jekk hux tagħhom u hekk bħalissa mhux min opportun ngħaddiha fil-ħodu. Stenna! Dak li instaff fil-lukanda jsir proprjetà tal-lukanda. Imma din? Dik mhux tiegħek. Naħseb li ta' dawn imma. Jekk tagħhom fil-ħodu nistaqsihom, jekk le, tagħmel tajjeb għaddejn li għandna fil-lukanda, ġibalaw. Kieku l-mara ma tgħidli xejn, imma Giannina. Imminti lil Flavia żewwiġ. Ekku lil Flavia żewwiġ. Ma Giannina, tasal biex tagħmel lek ħajtek infern. Inti tgħidilix sa tagħmel? Kif ma ngħidilix sa nagħmel? Dik iża seqer kollox kun taf. Ejja u ma jiddispjaċikx. Le. Aħjar le. Mbagħad wara kollox Paceville tista' nara aktar milli nara fuq it-television jien. Fuq it-television tara biss waqt li Paceville tara tmiss bidejk. U meta tgħidlek tmiss bidejk tassew tkun qiegħed. Li kuk mux għax nibżal nħammex l-uniformi kuk bħalissa ġemil ta' froġa taħt id-dejja. Xiex, l-ekċess, jgħamu dawk x-tips. U inza d-dun palla fil-vojt. Kun raġel mqara l-darba. U jekk għandek ta' d-dija mill-magda tal-kapulja ta' d-dija ħad istriħintu jistriħ kulħat miegħek. Isma minni, Flavia, aħjar ma mur imkien. Bik mija jek ta' nħu gost. Xmur, u d-diverti kem tiflaħ, mux dejjem malu għaw ġewint għalp il-borom u t-taġnijiet. Ġejja jent mija, mux aħjar. Imma l-atnejn l-ħam mux ġejjien, jimma nistax nġi. Mur u d-diverti u kif tiġi l-għura t-tajli li ħad pjaċir. Ek tkun tuħu pjaċir inti, jina nħu pjaċir ukoll. U jek kisir ta' fuq Giannina, isma minni aħjar ma mmur xejn. Waħti Giannina musa tkun taf xejn, mort ntella la tazza kamu mela kif nafjien, u għanda tibqa riqda saħda fil-ħodu. Mur għadda verdi. Għara xir ġmil, xin tismar, xin sabiħ, zgullu musa kienem miħor bħalek ġewa Paceville. Zgullu għadda Giannina, tifdax, tifdax, Flavia. Mux waħti Giannina, ħanna rabi. Tifdax. U għattara kif mux Giannina, itlu. Mela minnkom sejrin, reġa bdilkom. Aħna ġejna liħ biex immorru. Mela morru l-bsu xinkom tistennew. Issa se nibdu minnkom laqtmu moltu paċe fil-lilkom. Hemm xilbist. Aħna mhux funeral sejrin taf. Mor ilbes bħal nies. Bħal nies? Mela jgħi bħal animal, ilbes jew. Ejja, ilbes u ddumx. Ma nilbes u ddumx kull waħda. X'daqbad nilbes jien? Hemm x'għandu xi ħaġa minn tagħna, stennina. Zasa dawni. Hol, hol, lija! Hol! Ejja, għafef, mawħat, ejja! Uħraċ minn jem.
Edli ħosn nirtot, Flavia. Nirtot, muru hu pjaċira lija. Tlaqna? Xtajtux? Għax t'umlu rigan. Ciao, għazza tijax. Hu pjaċir. Kem tifla? Ciao, għazza tijaj. Ciao. Happy dreams. Thank you. Edli xisilaw? Imxie, tamel tojdi, fejjaj. Rajja, tamel tojdi, fejjaj. Imxie, Ara, ċense, zat rajtek, hudu jamel tojlit, ha? Importa namel jir l-ewel? Even tan kabla uniformi, tiskartaħi xol, tiħdom kien. Min ibżonnok? Flavia, għajdli fejnu Maurizio, għattu stala li fuċċinta tal-bejt, u l-missja finnislu. Jħas, għajdli fejnu, jħatjek għalli minna. Nkunu nisun għardu darba bi kwitna, Fjannar. Għalli li zelaw nisfel biex jarak il-bib tabara uġma loħu. Ma u isfel mux iħat. Isma, forsi siga maħna, nżilna u tal-għu ma tqajniex. Tista taf dik da bint, il-għattu si għaf per iklu kbir. Naħseb li Maurizio ma l-passeggiata. Paċevil. Tal-lejtu jmur Paċevil. Miski muġi ma unak manuj għaxan il-patata? Ussan għaxan ilu il-patata! Imġi fuq il-bes għamaru Paceville! Fej! Isma, jieġġaj maħkom, ta' jessa tal l-nas jek jowbe! Uħalli, miski jenu mruju naqra ta' zvok! Taf kemi għawdu Paceville int? Imġi għamaru ħatara bajn ekses! U l-qattus? U l-issu muħni fil-ġordin, jow iġta toslu! Tlanna Paceville! Thank you.
Exzellent, komm doch in mein Wigwam rein. Dann probier mir Schnickgeschnack mit kaputtem Meiersack. Wow, wow, wow. Tara japrikuni li juma, għalek għalle għuna morru l-hands party biex ikunu jistaw id-dabru rasom. U tajt mux paċu fil-marru. Imma nibqa nissenni jom sa' kem jieġu. Naqla ċurket, u jinda seg switch. U jimbħalek għan għamil għara għanne ċurket tissallist. Ma kienx moment li mort paċi. Għajja l-istudju tal-botanika? Xe studio? Ta' dbabi zgħut mesmis imma l-istudju waħat għaddili rasi ta'. Għaj, ma xuxieħ. Biżejja, titkellimx. Forda bil titkellim, titċaqlaq li rasi. Għaj, għaj, ma xuxieħ għandi. Għaj, ma. Proset għalik sur Maurizio, iż-switch tana sfaċċa fi xej, ħaqqek xi ħaġa ta' tifkira, mhux intħatthom paċe fil. U din mhux se tinsija qatt.